Esperjenza reali oħra ta' negozjanti li ħajtu nbidlet mill-lejl għan-nar minħabba kont tad-dawl li wasal tard mill-alarms. Kien ilu ma jirċievi kont tas-supermarket tiegħu minn frar 2011 biex f'Diċembru ta' dik l-istess sena sab ma' wiċċu 4 kontijiet. L-ewwel ġimgħa ta' Diċembru tal-2011. Irċivejt 4 kontijiet, wieħed fil-ġimgħa sa Jannar li kienu jammontaw għal 22,000. Ir-raġel ma felaħx iħallas din l-ispiża f'daqqa u għalhekk mar l-arms biex jipprova jilħaq qbil ta' pagament. Qalulu li l-ewwel irid iħallas 7,000 euro f'daqqa imbagħad jiffirmaw ftehim ta' 3,000 euro kull xahar għal 5 xhur. U minn dikinhar ta' Jannar ta' 2012 sal-lum tkissirt għax irid inħallas dak il-kont u l-kont tissa. Ir-raġel ma kellux alternattiva oħra ħlif li jissellef il-flus minn ħabib tiegħu. Jgħidilna li ma setax iħalli l-alarms taqtalu l-provista tal-elettriku għaliex kien ikollu jagħlaq is-supermarket u jidħol fi problema oħra biex iħallas il-loan li għandu mal-bank. U kelli mmur nissellifhom daw għax jekk jiena nagħlaq il-ħanut, il-bank awtomatikament ħajħod lid-dar. Min fejn ħanħallsu mbagħad il-loan? Jien niġi barra triq niġi jien. Is-sit tan-negozju qal li talab għal ftit nifs mill-arms u ġab l-argumenti li wara 10 xhur ma jirċevix kont ma kienx ġust li jintalab iħallas kollox f'5 xhur. Iżda kien kollu għal xejn u saħansitra l-arms bdiet iżżomm l-interessi fuq il-kontijiet. Iżommlok l-interessi tar tagħhom għax din 10 xhur ma naf kemm kien li jibgħat il-kont u għax tagħmel il-kuntratt minn fuq. Iżommlok l-interessi wkoll. Waqt li kienet iħallas 3,000 euro kull xahar beda wkoll jirċievi ittri ta' teddid mill-arms. Mela, ittri ta' teddita waqt il-kuntratt ħanajdilek di oħra. Inti x'ġifieri tirċievi t-teddita li jaqtalek id-dawl meta jiena qed b'kuntratt miegħek. Dik servizz soċjali titħaddem in-nies jedduk li ġejjin jaqtawlek id-dawl. Ir-raġel ġie f'pożizzjoni li kellu jkeċċi 14 mill-21 ħaddiem li kien jimpjega fis-supermarket tiegħu. X'ibżgħu għan-negozju daw? Jien kont inħaddem 21 ruħ. Illum inħaddem 7 minn dikinhar law. Item jgħid li wara din l-esperjenza għadu qatt ma rkupra mid-daqqa ta' ħarta. Qatt ma bbawnsja għali ċekk. Inni fin-negozju minn 95. Qatt ma bbawnsja għali ċekk, ibbawsaw li ċekkijiet. Għax ma flaqx iżjed. Ma stajtx.